ħafna ma naqrak tibb il-Malti, però naħseb li kienet għażla tajba din għalija. Lam tal-li l-ħarista ta' Manuel Mifsud, ippubblikat minn Klabb Kotba Maltin. Aktar jitratta fuq temi relatati mad-dlam, ġifieri jidħol ħafna fid-dinja tal-ħolm, fid-dinja tal-irqad, jitratta ħafna fuq relazzjonijiet, relazzjonijiet sesswali, relazzjonijiet bejn il-maħbubin, bejn il-miżewġin, jitratta wkoll infedelitajiet. Huma temi kollha relatati mbagħad jirrelataw ma' dan id-dlam, ma' dan id-dlam u dejjem ikun hemm kuntrast ukoll ma' dawn. Li huwa interessanti wkoll il-ktieb huwa ffragmentat ħafna u l-kitba hija kontemporanja ħafna, ġifieri dejjem ikun hemm referenza għal assensi, ġifieri dejjem qajjem dik is-sens ta' pereżempju l-irwejjaħ. Nirrakkomandah ħafna l-ktieb. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fija tinlaqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.